Il-membri tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista għażlu li ssir tiġrija oħra għal Kap Nazzjonalista f'dik li hija l-aħħar u l-ikbar minn sensiela ta' daqqiet ta' ħarta għal Kap Adrian Delia. Minn 1509 voti li nxteħtu mill-kunsilliera, 839 ivvutaw li ssir elezzjoni oħra għal Kap, filwaqt li 659 ivvutaw biex issir konferma tal-Kap mit-tesserati. 11 il-vot kienu invalidi. Dan ifisser marġini ta' 180 vot u li juri iżjed minn qatt qabel kemm il-Partit Nazzjonalista huwa maqsum fit-tnejn. Ir-riżultat uffiċjali nqara mill-kap tal-Kummissjoni Elettorali Dr. Peter Fenek li għadu kif laħa wara li finqas minn ġimgħa kien irriżenja Gejtu Vella. 650 u 9 750 800 39. Dan ifisser li l-fazzjoni li trid tqaċċad lil Kap kisbet 56% tal-kunsilliera. Il-votazzjoni bdiet minn filgħodu komplet tul il-ġurnata. Deru jixtu l-vot tagħhom diversi esponenti miż-żewġ fazzjonijiet, fosthom l-eks kap innifsu Simon Busuttil. Fl-aħħar minuti tal-votazzjoni għal-ħabta ta' 6 ta' filgħaxija u fis-sigħat ta' waqt spikkat tensjoni kbira fid-Dar Ċentrali b'diversi esponenti miż-żewġ fazzjonijiet barra l-istamperija. Fil-fatt kien hemm sigurtà qawwija mal-bib tal-istamperija kif ukoll preżenza sostanzjali ta' pulizija għal dak li seta' jinqala'. Fuq ġewwa iż-żewġ fazzjonijiet innominaw persuni tal-fiduċja tagħhom biex jissorveljaw u jieħdu kampjuni mill-lat tal-voti biex jaraw il-fejn kien qiegħed ixaqleb ir-riħ. Bil-fazzjoni tal-Kap tinduna mill-ewwel momenti li kienet ġejja daqqa ta' ħarta kbira oħra. Kienu għall-ħabta ta' 8:15 filgħaxija meta One News żvela li madwar 55% tal-Kunsilliera Nazzjonalisti għażlu elezzjoni oħra għal Kap tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk One News kellu informazzjoni kważi eżatta ta' ċifra fejn mar il-vot. Bil-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista tikkonferma ftit wara b'riżultat uffiċjali. Fl-istess ħin Jason Azzopardi li ilu 3 snin jimmina lil Adrian Delia mal-ewwel kiteb grazzi fuq il-profil tiegħu fuq Facebook. Kif l-ewwel indikazzjonijiet urew li l-fazzjoni ta' Simon Busuttil għamlet rebħa. Il-fazzjoni ta' Adrian Delia l-imbuttat għażla ta' konferma għal Kap issa trid taffaċċja elezzjoni biex iżomm iż-żimel tagħha f'Tellieqa ġdida għal Kap tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delia kien diġà qal li kemm il-darba ssir elezzjoni għal Kap huwa jikkontesta. Fost ismijiet oħra li jistgħu jikkontestaw u li diġà semmew hemm Bernard Grek li nhar it-tnejn inqabad jikkonfoffa ma' Jason Azzopardi f'ħanut tax-xorb, Roberta Mezzola u Teris Komodini Kakija. Intant iż-żewġ fazzjonijiet organizzaw konferenza tal-aħbarijiet kull wieħed fi kmamar separati.